75 sena wara, se nerġgħu nisimgħu din il-kompożizzjoni unika wara li ġiet irrestawrata u miktuba b'mod diġitali għal din l-okkażjoni daqstant speċjali, is-Sur direttur tagħna Maestro Kevin Mizzi. Però mhux biss, għaliex dan li innu flimkien ma' dak ta' qablu u diversi oħrajn ġew rekordjati bil-banda tagħna l-għajnuna ta' fondi miksuba mill-Kunsill Malti għall-Arti speċifikament għal din l-okkażjoni u mill-lejla dan ir-recording daqstant prestiġjuż se jkun disponibbli għad-dilettanti ta' din il-mużika daqstant prezzjuża. Magħna preżenti l-lejla għandna wkoll rappreżentanti tal-protagonisti ta' dan l-innu. Is-sur Lino Abela Scolaro, it-tifel ta' Maestro Joseph Abela Scolaro, u liet it-tenura Carmelo Malija u s-sinjura Mary Bonnici li kienet waħda mill-40 tfajla li 75 sena ilu kienu ffurmaw